Kienu ħafna dawk Għawdxin li għaddew il-lejl ta' bejn l-Erbgħa u l-Ħamis bi problema ikbar ma' sħana li bħalissa qed taħkem lill-Gżejjer Maltin u dan hekk kif għall-ħabta tal-10 ta' filgħaxija tal-Erbgħa inqata' tad-dawl f'diversi lokalitajiet Għawdxin. Fost il-lokalitajiet li spiċċaw minn il-provista tal-elettriku kien hemm is-Sannati, x-Xewkija, ir-Rabat, ix-Xlendi, il-Munxar u l-Fontana. Fis-stqarrija maħruġa mill-Ena Malta ġie spjegat kif għall-ħabta tal-10 kien hemm hsarat f'kejbil li jinsab bejn is-Sannat u l-Fontana. L-Ena Malta qalet li waqt il-ħaddiema tagħha kienu qed jagħmlu xogħol fuq dan il-kejbil kienet innotata ħsara fuq arblu partikolari li rrid jissewwa. Bir-riżultat ta' dan partijiet kbar minn Għawdex spiċċaw għaddew mill-inqas 10 sigħat sħaħ mingħajr provvista tad-dawl. S'dan it-tant ħsarat fiċ-ċentru tad-distribuzzjoni ta' Għawdxin jikkawżaw ukoll qtugh tad-dawl f'diversi lokalitajiet fin-naħa t'isfel ta' Malta, fosthom f'Ħażabbar u Witilgħin, Bormla, il-Gudja, Għawdxin u r-Raħal ġdid.